Din is-sena waslu Malta 102 immigranti fuq dajjes, il-maġġoranza tagħhom huma Sirjani u Pakistani. Is-sena li għaddiet waslu 380 immigrant, il-maġġoranza tagħhom huma mill-Bangladesh, illi telqu minħabba raġunijiet ekonomiċi f'pajjiżhom. Dan huwa tnaqqis drastiku meta jimqabbel mal-ammont ta' wasliet irreġistrati fl-2019, meta f'pajjiżna waslu 3406 migranti u fl-2020 meta waslu 2281. L-Ambaxxatura l-Immigrazzjoni Malcolm Cutajar attribwixxa dan it-tnaqqis għal ftehim iffirmat 4 snin ilu bejn Malta u l-Libja dwar l-immigrazzjoni irregolari li jiffoka fuq il-ġlieda kontra t-traffikar tal-bnedmin u t-twaqqif ta' żewġ ċentri ta' koordinazzjoni, wieħed fil-Libja u ieħor f'Malta. Dan il-ftehim iġġeddet aktar kmieni din is-sena wara żjara fil-Libja mill-Prim Ministru Robert Abela u l-Ministru għall-Intern Byron Camilleri. Il-Libja hija key partner fil-ġita kontra l-immigrazzjoni. Nistgħu ngħidu li ħafna mid-dajjes li tilqulhom il-ġurnata mhux ġast li jaslu lejn Malta, imma anke li jmorru lejn l-Italja u llum il-ġurnata naraw anke dajjes ilqu mill-Libja li jmorru lejn il-Greċja, eżempju wkoll jitilqu appuntu mill-Libja. Is-Sur Cutajar irrimarka li sar investiment ukoll fis-settur nazzjonali fl-Aġenzija għal Protezzjoni Internazzjonali li tieħu deċiżjoni fuq l-applikazzjonijiet tal-ażil. Morna mis-sitwazzjoni fejn fl-2020 kellna backlog tal-fuq minn 4000 applikazzjoni, illum il-ġurnata niżlu għal around 650, give or take. Informazzjoni provduta fil-Parlament mill-Ministru għall-Intern Byron Camilleri li deputat nazzjonalista Joe Giglio turi li fl-2023 aktar immigranti irregolari telqu minn Malta milli waslu f'pajjiżna. Iċ-ċifri juru li 315 l-immigrant minn 380 li ġew salvati intbagħtu lejn pajjiżhom. Fl-istess perjodu wkoll ġew rilokati 159 immigranti irregolari lejn stati membri oħra tal-Unjoni Ewropea. Organizzazzjonijiet internazzjonali u volontarji kemm il-darba kienu kritiċi tal-ftehimiet li l-Gvern Malti għamel mal-Libja u argumentaw li Malta m'għandix tikkopera ma' dan il-pajjiż minħabba tħassib marbut mal-jeddijiet tal-bniedem. B'reazzjoni għal dan, is-Sur Cutajar irrimarka li s-sitwazzjoni fil-Libja llum hija aktar stabbli u li l-awtoritajiet Libjani qed jikkoperaw aktar, inkluż billi jagħtu aċċess lil għaqdiet internazzjonali bħal UNHCR u l-IOM. Dwar allegazzjonijiet li l-awtoritajiet Maltin jinjoraw sejħi tal-għajnuna, l-Ambaxxatura l-Immigrazzjoni qal li l-Forzi Armati ta' Malta issegwi kull każ ta' sejħa għalli matul is-snin Malta dejjem osservat l-obbligi internazzjonali tagħha.